Inselmilkom u nistedinkom għal 154 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Ftit jimilu intemm is-sinodu tal-isfijiet f'Ruma u forsi wieħed mill-messaġġi tiegħu kien kemm jeħtieġ li l-Knisja terġa' tiskopri il-ġmiel tar-rwol tagħha li taqdi lill-bniedem tal-lum. Il-Knisja ma taħkimx fuq l-oħrajn, il-Knisja taqdi. U forsi dan nistgħu napplikaw b'mod partikolari għal min fil-Knisja għandu rwol li janima, imexxi, jgħallem l-isfijiet, is-saċerdoti u l-kollaboraturi kollha tagħhom. Fil-kuntest tas-sinodu fil-fatt, il-Papa ħareġ b'kelma jibsa kontra dak li hu sejjaħlu il-marda il-pesta tal-klerikaliżmu. Jiġifieri meta pereżempju jien saċerdot naħseb li jiena għandi xi seta partikulari li naħkem fuq l-oħrajn flok naqdihom. Il-klerikaliżmu spiss ifisser li saċerdot bħali jaħseb li hu iċ-ċentru, mentri fil-fatt aħna nafu li l-Knisja x'għandar mhux is-saċerdot u lanqas l-isqof, imma l-Knisja hija ċċentrata kompletament fuq Kristu u l-ġmiel tal-Vanġelu tiegħu. U forsi f'dan id-dawn nistgħu nifhmu anki s-siltiet tal-Iskrittura illi nsibu f'dan il-ħadd, f'dan il-31 ħadd matul is-sena. Pereżempju, il-kelma qawwija ta' kundanna kważi tal-profeta Malakija fl-ewwel qari kontra dawk il-qassisin illi flok iqimu lill-Alla u jwasslu lil bnedmin ħuthom lejn Alla kienu, kif ngħidu bl-Ingliż, self-centered, jaħsbu biss fihom infushom. U flok jitrażmettu barka kien hemm ir-riskju li jitrażmettu saħda. Anki fil-Vanġelu, Ġesu għandu kliem ibes għal min fir-rwol tiegħu ta' tmexxija fil-poplu u b'mod partikolari fil-komunità tad-dixxipli tiegħu fil-Knisja illi huma kollha kemm huma ċċentrati fuqhom infushom. Itawlu l-filatterji tagħhom u l-ġmiemel tagħhom, jixtiequ l-postijiet ta' quddiem fis-sinagogi, jgħid Ġesu jixtiequ min jgħidilhom Rabbi. Atteġġament, nistgħu nużaw il-kelma għaliex le, ta' klerikaliżmu, ta' bniedem imsejjaħ biex jaqdi imma huwa ċċentrat biss fuq il-glorifikazzjoni tiegħu innifsu. Min hu msejjaħ biex imexxi fil-Knisja jfakkarna Ġesu, huwa msejjaħ biex imexxi l-bniedem bl-umiltà u bi-spiritu ta' qadi lejn Kristu u lejn il-missier tagħna tas-sema. Jalla din il-kelma tixprunana, speċjalment lilna msejħin biex nanimaw fil-Knisja illi nkunu għaddejja, umli, sempliċi, illi nxandru l-Vanġelu u nsejħu l-bniedem tal-lum lejn Kristu il-mulej tal-istorja. Nselmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim tiegħu.